Fil-waqt li diġa qed ikonna riżultati ekonomiċi pożittivi, issa diġa qed inħarsu lejn il-futur u nidentifikaw fejn nistgħu nimirħu. Għal dan il-Prim Ministru mix-xejn tal-Partit Laburista Joseph Muscat f'kollegament dirett fuq One Radio aktar kmieni dal-għodu. Il-Prim Ministru tenna li l-inawgurazzjoni tal-impjant tal-kumpanija Crane Currency f'Għalfar b'investiment ta' 100 miljun euro kienet ċelebrazzjoni ta' deċiżjonijiet li ħall-gvern biex din il-kumpanija tibda topera minn pajjiżna bil-ħsieb li din il-kumpanija tas-sor bil-ħaddiema tad-Delaru li kienet se tnaqqas il-ħaddiema. Delaru kienet ħatkeċċi mal-200 ħaddiem. Dak nhar sal-lum Delaru dawret dik id-deċiżjoni anzi qed iżżid impjegati, imma konna fl-istess ħin irnexxielna nattiraw kumpanija oħra biex l-iskop oriġinali kien biex timpjega n-nies ta' ikunhom keċċija. Spiċċajna mo illi qed jiġu impjegati aktar nies. Il-Prim Ministru kompla jgħid li huwa mistenni li jkollna aktar aħbarijiet tajba f'dan is-settur, filwaqt li spjega li bħalissa għaddejn diskussjonijiet importanti wkoll għal settur ġodda fl-ekonomija Maltija bħal dik tal-marwana medika. Huwa sostna kif dan is-settur se jkun qed iwassal għal 100 ta' impjiegi ġodda u qasam ekonomiku world class. S'issa Malta Enterprise ġa għandha tliet letters of intent ma' tliet kumpaniji kbar. Dan il-qasam biex jiftħu pajjiżna fil-mument illi tgħaddi din il-liġi għaddejn diskussjonijiet ma' tliet kumpaniji oħra li qegħdin fis-stadju relattivament avanzat u hemm numru ta' kumpaniji oħra li fl-aħħar jiemu ġimgħat ukoll sew ġejjin il-qud. Il-Prim Ministru tenna li r-rating ieħor ta' A plus il-pajjiżna mill-Aġenzija tal-Kreditu Internazzjonali Fitch jirrappreżenta r-realtà tas-soċjetà tagħna. Ekonomija Maltija li qed tkompli tikber u li qed tagħmel differenza fil-ħajja tan-nies. Muscat tkellem ukoll dwar il-kwistjoni tat-tobba bil-Prim Ministru tenna li jinsab fiduċjuż li fil-jiem li ġejjin jintlaħaq bil importanti jekk il-partijiet kollha ikollhom ir-rieda għal dan. Is-soluzzjoni li tiħares lej għall-gvern li s-soluzzjoni li qed tħares lura imma soluzzjoni tħares il-qudiem. Li nagħtu ċertu assigurazzjonijiet. U li nkunu nistgħu nimxu biex ikonna il-proġett flimkien mas-settur privat li permezz tiegħu ħajkonna qed ikonna investiment ta' 200 miljun euro fis-sparijiet ġodda.